terġa' feċ minn ġdid Diċembru żmien il-miliet għal marbotot u tiżim ma' kull imkien. Fit-twieqin għalma u l-bambin mal-anġli ferħanin tisli jitħogur inselmu li xulxin bil-maskla moħbija id-bissima ma tarax iżda l-ferħ f'għajnej ma jħassru ħadd. Nawguraw l-ħniet ħini paċi u markiet Glorja l-Alla kanta u l-anġli fis-smawiet għaliex tmiret il-bambin biex jiferraħ lil-bnedmin u jfarrax tassew lill-imġarrin. Dan iż-żmien għalkemm distanzi ftit minn xulxin dan il-mod nuru rispett lejn il-bnedmin biex jingawdu l-miliet kemm mal-aħwa familjari u ħbieb ħalsa tasal it-tislija tal-miliet. Bħalsa mal-madwar naraw tant bagħtin dal-miliet ninaqdu aktar qrib xulxin. Din il-pandemija li beditna mitlelix mal-familja sarna nqattaw iktar ħin. Nidu l-okkażjoni biex bil-medja soċjali biex il-ferħ tal-miliet ma jħassru ħadd. Nawguraw l-miliet ħini paċi u markiet Glorja l-Alla kanta u l-anġli fis-smawiet għaliex twilet il-bambin biex jiferraħ lil-bnedmin u jfarrax tassew lill-imġarrin. F'dan iż-żmien għalkemm distanzi ftit minn xulxin dan il-mod nuru rispett lejn il-bnedmin biex jingawdu dal-miliet kemm mal-aħwa familjari u ħbieb ħalsa tasal it-tislija tal-miliet. F'dal-miliet irridu nieħdu l-okkażjoni biex inservu lil-ħaddiem fl-isptarijiet lil-marid nagħtu kuraġġ u inwasslu tal-messaġġ il-bambin ħajtina barra tal-miliet. Nawguraw l-miliet ħini paċi u markiet Glorja l-Alla kanta u l-anġli fis-smawiet għaliex twilet il-bambin biex jiferraħ lil-bnedmin u jfarrax tassew lill-imġarrin. F'dan iż-żmien għalkemm distanzi ftit minn xulxin b'dan il-mod nuru rispett lejn il-bnedmin biex jingawdu dal-miliet kemm mal-aħwa familjari u ħbieb ħalsa tasal it-tislija tal-miliet biex jingawdu dal-miliet kemm mal-aħwa familjari u ħbieb ħalsa tasal it-tislija